Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili laqa fil-flotta tiegħu 5 vetturi ġodda, inkluża waħda li se toffri faċilità lil membri tal-Protezzjoni Ċivili biex jikkoordinaw inċidenti kbar. Din il-vettura inxtrat b'investiment ta' madwar €1,300,000 u se tkun qed isservi bħala taqsima awtonoma biex tikkontrolla inċidenti kbar. B'hekk f'każijiet li jkunu jirrikjedu ħafna riżorsi min-naħa tal-Protezzjoni Ċivili u l-korpi dixxiplinati l-oħra, ir-riżorsi se jkunu jistgħu jintużaw b'mod aktar effettiv u effiċjenti għax il-vettura tagħti lok li jittieħdu d-deċiżjonijiet strateġiċi minn fuq is-sit tal-inċident innifsu. Id-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, Peter Paul Colleiro, spjega l-ħtieġa li f'każijiet kbar ikun hemm komunikazzjoni effettiva bejn il-korpi differenti. Ħafna drabi f'inċident, l-inċident jissolva bl-għajnuna tal-entitajiet kollha. U allura il-fatt li inti tista' toffri wieħed mill-uffiċjali biex niftehmu tal-Pulizija, tal-Ambulanzi, tal-Armata post ħdejk, nistgħu nwasslu l-informazzjoni servi ta' ċentru ta' informazzjoni. L-informazzjoni li tkun daħlet ilna inkunu nistgħu naqsmuha mal-entitajiet l-oħra kif ukoll jekk għandna bżonn intervent tal-Pulizija għandek l-uffiċjal tal-Pulizija li qiegħed miegħek u allura se tgħaddilu l-informazzjoni u tgħidlu x'għandek bżonn l-istess għall-Armata l-istess għall-Ambulanzi. Barra din il-vettura speċjalizzata, ingħaqdu wkoll 2 minibuses u 2 vannijiet żgħar li se jkunu qegħdin jassistu f'każijiet differenti. Fil-fatt id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili issa se jkun mammar b'minibuses li se jintużaw f'każijiet li jkun hemm bżonn aktar pumpiera fuq il-post mingħajr ma joħorġu b'vettura ta' tifi tan-nar li normalment tkun akbar u b'hekk tista' toffri sfida biex tasal fl-inqas ħin possibbli fuq il-post tal-inċident. Mal-flotta tad-Dipartiment ingħaqdu wkoll vannijiet iżgħar li se jkunu qegħdin jassistu f'każijiet ta' nirien żgħar feliqi. Dan għaliex fl-aħħar snin żdiedu n-nirien ta' dan it-tip li jiżviluppaw f'postijiet li jistgħu jkunu diffiċli li wieħed jilħaqhom b'vetturi tradizzjonali.